Il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ressa il-budget tas-sena d-dieħla bit-tema Maltin b'saħħitna l-quddiem. Wara li l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna mar fil-Palazz ta' Sant'Anton akkumpanjat mill-Speaker biex jippreżenta kopja tad-dokument tal-budget lill President tar-Repubblika George Vella, fil-Parlament il-Ministru Scicluna qara d-diskors tal-budget mimli miżuri ewlenin fosthom soċjali li se jolqtu tant familji bit-tfal, anzjani u ħaddiema. Il-kumpens għall-għoli tal-ħajja magħruf bħala il-kola se jkun ta' €75. Din iż-żieda se tkun qed tingħata lill-impjegati kollha, lill-pensjonanti, lil dawk li jieħdu l-benefiċċji soċjali u lill-istudenti fl-istipendji tagħhom. Ir-rifużjoni tat-taxxa li ngħatat f'dawn l-aħħar 3 snin ukoll se tkun terġa' tingħata brati miżjudin lil ħaddiema kollha. Dan hekk kif ir-rivużjoni tat-taxxa se tkun qed titla' għal bejn €45 u €95. Aktar minn 218,000 persuna se jkunu qed igawdu minn din il-miżura illi se tkun qed tiswa lill-Gvern kważi €16 miljun. Il-Ministru għall-Finanzi tkellem dwar il-qagħda ekonomika u finanzjarja ta' pajjiżna. Saħaq kif Malta għandha ekonomija reżiljenti u li felħet għall-isfidi globali kawża tal-imxija. Fakkar kif il-Gvern ipprattika dak li jgħid il-qawru Malti, erfgħu sor għal meta tiġi bżonn. Għal min kien jistaqsi b'sarkażmu fejn hu surplus, f'dawn l-aħħar xhur inħoss li wrejna bil-provi fejn hu surplus. Dan il-Gvern nieda pakkett finanzjarju wieħed wara l-ieħor li fihom ta' spinta bla preċedent lill-ekonomija tagħna, lill-familji tagħna u lin-negozji tagħna. Il-Ministru għall-Finanzi qal li l-poplu jista' jifhem x'kien ħaf fi kriżi globali tal-2009 u x'qed jieħu llum waqt kriżi dinija akbar kawża tal-pandemija. Imma f'dan il-mument il-poplu għandu jieqaf u jxebbaħ dak li ngħata fil-kriżi tal-2009 u l-kriżi fejn akbar tal-lum. Dakinhar il-Gvern olla l-kontijiet. Aħna issa ilna xhur inħallsu €800 fix-xahar wage supplement lil kważi nofs l-impjegati kollha tas-settur privat. Il-Professur Scicluna qal li s-sena d-dieħla mistennija naraw żieda ta' 2.3% fl-impjiegi. Il-qatt jibqa' relattivament baxx u saħansitra anki jinżel id-deficit tal-5.9% tal-prodott domestiku gross. Filwaqt li qal li din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna ħatonqos f'termini reali b'7.4% tal-prodott domestiku gross, is-sena d-dieħla din se tikber b'5%. Fatturi ewlenin il-riżultat tagħhom Malta hija waħda mill-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea illi s-sena d-dieħla prevista tesperjenza tkabbir huma tkabbir fl-investiment u tkabbir fil-konsum privat. Il-Ministru għall-Finanzi saħaq illi dan kien l-aqwa u l-akbar budget illi qatt tippreżenta għal familji Maltin u Għawċin. Sur President, jiena gburi li llum ippreżentajt dan id-9 budget. Budget li huwa l-aqwa u l-akbar li qatt se nkun ippreżentajt. Budget li se jikkonferma li dan il-moviment verament jemmen fil-poplu Malti u Għawċin. Budget li se juri kemm aħna lesti ninvestu il-mijiet ta' miljuni biex il-magna ekonomika li bnejna mhux talli tirpilja imma tilħaq il-livell qatt qabel ma laħqet. Fl-aħħar net budget li bih bħala Maltin flimkien b'saħħitna kollha nimxu quddiem. Grazzi Ministru. Super.